Il-budget li i-prezentajt il-lejla huwa budget li u -budget. juri bitċar li l-gvern jibqa jgħamil la responsabli għal pajizna. A li juma meħtieġa biex komplu l-dan il-pajiz nibnu fuq il-sucċess li ksibna f'dawn l-axar erba snin minn kejja id-diffikultajiet kbar li l-ekonomija maltija għadit minnom minn ħabba krizi internazjonali li madwarna kisret pajizi gbar minna. Mandiġ dubju li b'l-inizjattivi li tajna fost l-oħrajn it-naqis fir-rati tal-income tax. Lajnuna li qed l familji fil Children's Allowance, lajnuniet li qed nagħtu lill-anzjani, però ukoll il-benefiċċji l-oħrajn li għamilna f'dan il-budget u l-inċentivi importanti li qed nagħtu setturi ekonomiċi tal-pajjiż fostom l-industrija, in-negozji żgħar u medji, it turizmu u l ekonomiċi ġodda li qed nibnu ser ikomplu jwasslu biex pajjiżna jirnexxielu jibni fuq dan is-suċċess u jassigura il-li il ġit li jinħoloq joħloq il-postijiet tax-xogħol, u l-impjiegi u l, l familja tiegħek inkomplu namlula il differenza Inkonvintu ukoll li dan il budget jgħat jirrispondi b'mod mill jiflaħ il-pajjiż, però mod possibbli lejn is-solidarjetà hija importanti wkoll mal-familji tagħna.